Madwar 25 ritratt li juri kif kien pajjiżna fil-50ijiet u fis-60ijiet jinsabu f'idej l-Arkivi Nazzjonali. Dan bħala parti minn kollezzjoni ta' madwar 11,000 ritratt tal-fotografu Belti Guido Stilon. F'dawn ir-ritratti, l-artist Belti ġab il-ħajja rurali u fil-bliet tul daw is-snin. Kif qalma wa News l-Arkivista Nazzjonali Dr. Charles Farrugia. Il-kollezzjoni kollha kemm hija l-11,000 ritratt ikopru snin 50 u snin 60 kif kienet jara l-ħajja Maltija kemm rurali kif ukoll urbana dan il-persuna Guido Stilon. Fost ir-ritratti li hemm f'din il-kollezzjoni hemm il-bini tal-qorti u tabib il-Belt. Din il-kollezzjoni ngħatat mill-familja ta' Stilon sabiex dawn ir-ritratti jistgħu jitgawdaw mill-pubbliku. Grace Cilia Vincenti li kienet miż-żewġa lil Guido Stilon qalet magħna kif huwa kien jieħu ritratti b'żewġ kameras, dik black and white u oħra tal-kulur. Ewi passjoni tiegħu bdiet kmini kien għadu student l-università, mbagħad speċi kien jagħmilha soddisfazzjon tiegħu biss qatt m'għamel exhibitions jew affarijiet oħra meta kien ħaj. Waqt li żar din il-kollezzjoni, il-Ministru għall-Kultura Jose Herrera irrangrazzja lill-familja ta' Stilon talli tad din id-donazzjoni ta' ritratti li se tibqa' fil-kollezzjoni nazzjonali.